Il-Gvern Nazzjonalista kien qabel mal-Unjoni Ewropea li jnaqqas il-faqar. Dan bħala parti mill-miri għas-sena 2020 li għamlet l-Unjoni Ewropea. Miri li huma l-qofol ta' strateġija ta' 10 snin għat-tisħiħ ekonomiku fl-Unjoni Ewropea. Miri li saru għall-kontinent iżda wkoll għal kull pajjiż individwali. L-Unjoni Ewropea għandha l-mira li sa 6 snin oħra ikun hemm 20 miljun persuna inqas fil-faqar jew riskju tiegħu. Dan fl-istess waqt li l-amministrazzjoni ta' Lorenz Gonzi kienet tagħti il-kelma li pajjiżna inaqqas dawn il-persuni b'6,560 persuna. Dan ifisser li suppost il-faqar kellu jonqos b'medja ta' 665 persuna fis-sena, peress li l-istrateġija tkopri bejn is-snin 2010 u s-sena 2020. Iżda minflok fl-aħħar 3 snin tal-amministrazzjoni preċedenti, il-faqar żdied b'4,000 kull sena. B'kollox fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista il-faqar żdied b'18,000 persuna. Minn 81,000 persuna f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali dan żdied għal 99,000 persuna. Dan it-tarif jirriżulta mill-aħħar statistika dwar is-suġġett tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Statistika li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista pruvat iddawwara fuq l-amministrazzjoni preżenti. Iżda m'għadamx ma sar magħruf li din kienet maħduma fuq l-2012, l-aħħar sena sħiħa ta' Gvern Nazzjonalista.